Festa Giuseppina 2011. Nar. Banda. Armar. Brio. Celebrazzjonijiet interni. Radio. Bħala parti mill-Festa Giuseppina 2011, bħalma ilu jisir f'dawn l-aħħar 15 il sena, radio li ħen il-qala ħajja skela speċjali għalik li twaslek għall-festa f'ġieħi kbir Patriarka Giuseppi. Tu din l-iskeda se nfakku diversi anniversari. L-40 sena mill-inkurnazzjoni tal-kwadru titulari ta' San Giuseppe. Il-15 il sena mitwaqqif tal-banda tagħna ITA Josef. U fuq kollox, il-15 il sena mill-ewwel xandira ta' radio li ħen il-qala. Flimkien madan kollu. Ser inroddu ħaj lill-Alla għad-don ta' saċerdozju ta' Father Christoph Buttigieg. Għalhekk, intunaw fuq 106.3 fl-FM jew segwu permezz tal-webcasting fuq www.radiolehenilqala.com. Mit-2 tal-Ulju sa 8 ta' wissu għal skeda ta' l-fuq minn 70 programm li tinvolvi l-fuq minn 90 volunteer. Ipparteċipaw ukoll fil-programmi kollha u tkunu tistgħu teħlu biċ-ċans li tirbħu bosta rigali sbieħ. Radio Leħen il-Qala 1996-2011. 15 il sena ta' storja. 15 il sena għas-servizz tiegħek. Radio Leħen il-Qala 106.3.